Da, issa daru di għamluħ, 200 metru. Issa dana minn imur jagħmel tiġrija tal-100 meters, jafx ġifieri 100 meters, 200 huwa doppju tal-100 meters. Imbagħad irid iħallu bejn il-ponta u l-isla 30 metru biss. Okay. Issa se jiġri fuq ix-xatta borla, il-mobilja fuq id-daħa ta' borla. Għax imħawda l-istorja u rejt hemmhekk, hemmhekk ħlif qalu li se jagħmlu xi erbottijiet, ma qalu xejn iktar. Jiena naħseb illi dan huwa dettall ieħor hekk hawn xi pjanta ħorġuha biex ma jgħidux ma rajthomx kollox lin-nies. Di x'inhi din? Xejn da dettall ieħor m'għandux x'jaqsam, kif isiru l-affarijiet meta jaħdmu. Di stampa issa fejn juruna n-nies fuq il-bank, da naturalment dal-bank se jagħmlu huma u peress li fil-kuntratt għandhom li kull ħaġa li jagħmlu jistgħu jagħmlu l-flus minnha, jiena naħseb li anke biex toqgħod fuq il-bank u mbagħad jiċċarġawk. Għax kien kum suħod jgħamlu l-bank, dawna Amerikani, dak li ma jgħamlu x-flus, ma jgħamluħx. U jgħamlu sowa, għax għalik għedina l-biznis. U għahna għamlu sowa, naqdu attenti. Ma ġibunix minna għad sitta taħt.